Merħba tfal, nilqakom għal rokna oħra tal-programm Għidli Storja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum tfal għandi ħrafa għalikom mill-Italja. Ħrafa milli jaf jgħid Italo Calvino. Il-ħrafa tal-lum tfal jisima It-tlet tixjuħ akka. Mela ħin il-ħrafa tfal inħarsu u nisimaw. Proset. Mela darba waħda kien hemm 3 tixjuħ akka. Waħda kella sew fuq is-sittinijiet u kienet mkemxa ġmiela. L-oħra kella sew fuq is-sebgħinijiet u kienet mkemxa ġmiela. U l-oħra kella sew fuq id-disajnijiet u kienet imkemxa ġmiela. Mela dawn it-tlet ċebbiet kienu sinjuri, kellhom dar kbira b'gallerija illi kienet tagħti fuq triq minn fejn kienu jgħaddu ħafna nies. Din il-gallerija kellha toqba fl-art biex ikunu jistgħu jissindikaw u jaraw min jgħaddi minn ġo dik it-triq. Mela kien hemm l-aktar xieħa akka qiegħda tittawwal minn ġo din it-toqba. Meta rat Ġuvnod Gustur saddejn. Dan Ġuvnod Gustus. U kienet pronta tefat maktur sabiħ tas-satin fin biex xifer kollu bezzilla u briħa ta' fwieħa fina tfuħ. Malli l-maktur ġi ma' wiċċ il-ġuvni, ħares lejh. Xi ġmiel ta' maktur is-satinat b'din il-bizzilla madwaru. Xrieħa ta' fwieħa fina, dan ta' xi xebba sabiħa, min jaf xi ġmiel, jekk hi sabiħa daqs il-maktur, biżżejjed hu. Ħares lejn il-gallerija u hemm kien hemm bieb l-istess lewn ta' dik il-gallerija u l-ġuvnod ħabbat fuqu. Ġiet xieħa akka tiftaħ il-bieb. Sibt dan il-maktur għandu riħa tfuħ, maktur fin tas-satin bil-bizzilla mad-dawra. Jekk jogħġbok, tista' tgħidli jekk hawnx xi xebba sabiħa li forsi dan il-maktur huwa tagħha għax waqa' mill-gallerija. Hawnhekk hawn iżjed minn xebba waħda, kienet pronta qaltlu, u vera kien hemm 3. Nista' nara x-xebba li għandha dan il-maktur? Le, ix-xebbiet ta' ġo din id-dar ħadd ma jista' jarahom qabel jiżżewwiġhom. Din ir-regola ta' din id-dar biex tara x-xebba trid l-ewwel tiżżewwiġha. Ħandi fidi illi xebba sabiħa. Jekk ix-xebba hi sabiħa daqs dan il-maktur. Nemmen li hija xebba sabiħa u li jiena lest li niżżewwiġha. Għamel int riskju tiegħek. Lest li nieħdu dak ir-riskju. Niġi nkellmek għada. U dan il-ġuvni mar lejn id-dar tiegħu. Dar ma kienx dar, kien palazz. Ġuvni kien re żagħżugħ, ma kienx miżżewweġ. Kien pront marqal lill-ommu fuq il-maktur kemm kien fin, ir-rieħa ta' fwieħa fina li kellu u l-istorja li qaltlu dik ix-xieħa li ħarġet minn ġo dak il-bieb. Ibni, x'biħsibek tagħmel? Tiżżewweġ lil xi ħadd illi qatt ma rajt?
Trid taħseb qabel tagħmel xi ħaġa ibni. Trid taħseb. Oqgħod attent li ma tmurx tkun xi ħaġa illi wara jiddispjaċik. Le ta' għandi firi qawwija illi din xebba sabiħa. U hekk se nagħmel, se mmur wara kollox jiena r-re u lil dik ix-xieħa qattila illi niżżewwiġha. Qalt li illi r-riskju fidejja u għattila li lest li nieħdu. Bħala re ħandi nżomm il-kelma tiegħi. Kemm inkwetat ommu, kemm inkwetat, imma ma setax iżommu. U ir-re mar wara dak il-bib reġa' ħabbat u reġgħet fetħet l-istess mara xieħa akka. Ġejt biex ngħidlek illi iva jiena xebba li toqgħod ġodin id-dar u li waqala dak il-maktur sabiħ u jfuħ jien lest li niżżewwiġha. Imma għajdli, inti jien nanna tagħha? Iva, nannita jien. Tiżżewwiġha mela? Iva, imma qabel niżżewwiġha ma nistax almenu nara seba' wieħed min idea. Le, ma tarax, mela l-affarijiet isiru mill-lum għall-lum. Le, għada iva, imma mhux illum. Ir-regoli tad-dar tagħna hekk jgħidu. Ma ġara xejn, diġi għada. Mela dawk it-tlet xjuħ akka u makakki ħadmu moħħhom u lil oħthom libsuha ingwanta li kienet tant dejqa ma' idea tas-satin. Kienet qisha id propja u poġġewla dwiefer foloz, kulur delikat u sabiħ u poġġewla ftit fwieħa tfuħ l-istess bħalma kien hemm fuq il-maktur. L-għada reġa' ġie ir-re u alla ġejt jien, ġejt biex nara imqar seba' wieħed min ta' tfajla illi jiena se niżżewweġ. Għaddi. U hekk daħal ġewwa, ħares lejn dik id-dar kbira ma tispiċċa qatt. Ix-xieħa uritu bieb b'toqba kbira fejn jidħol muftiħ. Issa, dik ix-xebba li inti qed tgħid se tiżżewwiġha se toħroġ subajha minn ġo toqba tal-muftiħ u int tara subajha. Tajjeb ħafna, qal ir-re. Ħabtitilha 2 mal-bieb, waħda, 2. U x-xieħa akka li kellha sew fuq id-disajnijiet ħarġet wieħed miswaba sbieħ ġo dik l-ingwanta dejqa tas-satin b'dak id-difer ikkulurit b'kulur tant sabiħ u delikat b'dik ir-riħa ta' fwieħa tfuħ li kien hemm fuq l-istess maktur. Ir-re missila subajha. Kemm kien lix dak id-difer, kemm kien sabiħ. Dik ir-riħa ta' fwieħa l-istess bħalma kien hemm fuq il-maktur. Kien pront, daħħal idu fil-but, ħareġ ċurkett u libbisa ċurkett b'djamant sabiħ fuqu. Ma nistax nistenna iktar. Irrid niżżewwiġha mill-aktar fis possibbli. Nan, meta nista' niżżewwiġha lil din ix-xebba tant sabiħa? Għada jkun tajjeb ħafna għalina. Tajjeb wisq, imma ħanerġa' nfakkrek. Ma tistax tara wiċċa qabel tkunu fil-kamra ta' żwieġ tagħkom. Tajjeb nan, iva, naf. Diġà għatli, naf. U hekk mar qal lill-ommu. Ommu kellha nkwiet liba bħalu. Mela il-ġurnata tat-tieġ waslet.
lestew lill-oħtom l-iktar waħda xieħa akka li kella sew fuq id-disajnijiet u kella mant fuq mant fuq mant tal-7 darbiet. Jara la wiċċarre, mela ma jara li xwiċċarre. U hekk iż-żewġu. Ir-re kien tant kuntent. Ejjew magħna fil-palazz għax għandi festin lest. Le! Qaltlu xieħa anzjana li qaltlu li kienet nannita. Le! Għax ix-xebba mhijiex imdorrija fil-lussu li mdorri int bil-festin. Le! Ma jsir xejn. Kif tgħidli nan? Jiena l-aqwa li żewwiġt l-iktar xebba sabiħa illi hawn. Jien żgur minn dan li qed ngħid. Mela wasal il-ħin li jmorru fil-kamra ta' żwieġ tagħhom. Uħuta dawk ix-xjuħ ħakka, waħda sew fuq is-60, l-oħra sew fuq is-70, lestewn lill-oħtom. Int oqgħod barra sakemm inkunu lesti. Isu beda jitħasseb xi ftit u ħaddem daqsxejn moħħu hu wkoll. Mela kif kienet lesta dik ix-xebba ħadu saħansitra l-lampa, lanqas dawl ma ħallew fil-kamra. Meta daħal ir-re rid jara weġġ dik it-tfajla. Dik il-mara issa l-mara tiegħu. Dawl ma kienx hemm, ħadu l-lampa, imma kif għattilkom kien ħaddem moħħu ftit wkoll u ħareġ xema u xal ix-xema u hekk kif ressaqa qrib il-mara tiegħu jara xieħa akka b'tikmix font bajnejn imberqin, kera ta' twerwir. Le, ma setax jitkellem, immuta għal ftit ħin. Iżda ftit wara daħlet rabja liema bħala fih. Abada fetaħ it-tieqa u xeħita għal isfel. Imma taħt it-tieqa kien hemm dilja tal-għeneb. Dilja xieħa akka daqs ix-xjuħ. B'kull zokk koħxon xieħ daqs ix-xjuħ. U din ix-xieħa spiċċat imdendla ma' wieħed mitskuk ħoxnin. Hekk kif kienet imdendla kienu għaddejjin 3 fatatini gustużi għadhom żgħar. Ħarsu l-fuq hemm xemm imdendel u jaraw lil din ix-xieħa akka imdendla mad-dilja tagħti bidejja tagħti b'saqajja u tajġ kemm daħqu u daħqu sakemm weġathom żaqhom. Dmuħ nieżel minn għajnejhom dak id-daħq ma setax jieqaf. Iżda meta waqaf, waħda minn dawk it-3 fatatini qalet: Ajma, x'daħqa tħaqna, imma issa dik id-daħqa li tħaqna biha xira intuwa xi ħaġa tajba, xi ħaġa gustuża, xi ħaġa li jixirqilha. Taqblu miegħi? Iva qalu t-tnejn l-oħra. U l-ewwel waħda qalet: jiena nixtieq li din l-iktar mara xieħa akka tkun l-iktar ġbejba sabbieħa li hawn fid-dinja. U l-oħra qalet: u jiena nixtieqa li ssib raġel gustusu li jħobba tassew. U l-oħra qalet: u jiena nixtieqa li tkun nobli, tħobb u tkun maħbuba. U f'ħakkatajn ix-xieħa saret l-isbaħ xbejba, l-isbaħ mara li jiżżewweġ ir-re. Meta qam ir-re kien mifxul, kien waħdu fil-kamra, ħares, ħlomt, imma dik ħolma mar jiġri lejn it-tieqa, fetaħ it-tieqa u hemm imdendla mad-dilja
kien hemm il-mara li żżewweġ. Kienet l-isbaħ mara li qatt ra f'ħajtu. X'waħda din x'għamilt bidejja. Kien pront qabad il-liżar u tefgħu mit-tieqa. Aqbad ma dan il-liżar, aqbad miegħu ħansalvak. U tellaħħa kienet ħafifa rixa. Mara tiegħi, ma nafx x'ġarali l-bieraħ. Fid-dawl tax-xema tant rajtek kera u inħsart. Jiena tfajtek mit-tieqa għal-isfel. Aħfirli nitolbok aħfirli. Naħfirlek. Mela ma naħfirlekx. Jiena naf kemm kont mifxul. Naħseb illi kont anzjuż ħafna biex tarani. Iva, dak id-dawl tax-xema jaf daħaq xi naqra bik u x'vera. Mela tgħidx kemm kien re kuntent. Kien lest li joħodha l-palazz tiegħu. Meta ħabbat il-bieb. Fetaħ ir-re u daħlet in-nanna li ma kienitx in-nanna, kienet oħta xieħa, anzjana, imkemxa. Kif rat l-oħta sabiħa. Inħasdet, iżda ma qalet xejn. Kienet biss kuntenta l-oħta. Kif saret hekk sabiħa? Ma tafx. Staqsiet? Le, ma staqsitx. Kienet biss kuntenta. Hi wkoll qabdet maktur, għamlitu bl-istess fwieħa. Telat fil-gallerija u dejjem baqgħet tistenna xi raġel, xi ġuvni gustus għaddej biex titfa' maktur b'dik il-fwieħa tfuħ. U forsi l-istess xorti li misset lill-oħta tmislila u wara lill-oħta l-oħra wkoll. Mela dik kienet il-ħrafa tiegħi għalikom illum tfal. Kienet ħrafa gustuża u l-iktar parti li oġbitni f'din il-ħrafa kienet li ma kienx hemm mejra. Li ħuta tant xjuħ koroħ imkemxin ma eru xejn għall-oħtom li saret l-iktar mara sabiħa u li fuq kollox iż-żewġet re. Saħħita l-issa tfal.